Jurgen Fenek qed jibqa' jinsisti li l-moħħ wara l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia huwa Keith Schembri. Ix-xhieda ta' Jurgen Fenek daħlet issa fir-raba' jum tagħha u fuq il-pedana tax-xhieda Fenek iddikjara illi Keith Schembri kien bagħat il-Kenneth Camilleri li dak iż-żmien kien uffiċjal tas-sigurtà ta' Joseph Muscat biex joqtol lil Melvin Toma. Matul il-jum ta' tlieta Fenek spjega li Keith Schembri kien stiednu d-dar tiegħu u qallu illi kien se jibgħat il-Kenneth Camilleri biex jispara l-Melvin Toma u joqtlu. Jurgen Fenek jgħid illi kien ċempel lil Keith Schembri meta Toma ma bedix jaqbad it-telefon fejn Schembri spjegalu li Kenneth Camilleri ma setax joqtlu għaliex Toma kellu t-tifel miegħu. Fl-istess seduta għal mistoqsijiet tal-prosekuzzjoni, Jurgen Fenek wieġeb illi hu kien jagħti l-informazzjoni l-Melvin Toma dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia skont l-ordnijiet ta' Keith Schembri. Jurgen Fenek qed jibqa' jinsisti illi qatt ma kellu kuntatt ma' Daphne Caruana Galizia u ċaħat illi kienet ċemplitlu biex tistaqsih dwar 17 Black. Aparti minn hekk Jurgen Fenek spjega li 17 Black u l-Electrogas ma kellhom xejn x'jaqsmu ma' xulxin u qabbilhom mal-arinċ u tuffieħ. Qal illi ma kien hemm l-ebda konnessjoni bejn iż-żewġ kumpaniji. Il-ġurati ntwerew artiklu ta' Daphne Caruana Galizia tal-25 ta' Mejju tal-2017 dwar problemi illi kienu qed jinqalgħu fl-Electrogas segwit minn artiklu dwar rapport tal-FIAU fuq 17 Black. Iżda Jurgen Fenek baqa' jgħid li 17 Black ma kellax taqsam xejn mal-allegati kickbacks tal-Electrogas. Intant il-prosekuzzjoni insistiet illi l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia kien ordinat minħabba 17 Black, fejn anka staqsiet jekk Keith Schembri kienx ikun preżenti għal-laqgħa dwar l-Electrogas. Jurgen Fenek spjega li Schembri attenda l-laqgħat dwar il-konsorzju pjanat u qal illi ma kienx inkwetat dwar l-informazzjoni li bdiet ħirġa iżda meta sar jafa mill-rapport mal-pulizija. Madankollu Fenek konferma illi l-kumpanija tiegħu 17 Black kienet bdiet tirċievi xi pagamenti żgħar. Il-prosekuzzjoni staqsiet għaliex minkejja l-kuntatti li kellu ma' ministri u persuni f'karigi għolja ma marx għand il-pulizija u lanqas ma wissa l-familja ta' Daphne Caruana Galizia li kien sar pagament ta' 30,000 euro biex tinqatel. Fenek ammetta illi ma rrapportax dak illi kien jaf u ddikjara kieku nista' ndawwar iżmien lura kont nagħmel ħafna affarijiet differenti. Dan il-ġuri qed jinstema' quddiem l-imħallef Edwina Grima u ilu għaddej mill-ewwel ta' Lulju.